10 riċetti bil-prodotti Sacla. Mela, se nagħmlu llum, Marko. Issa ħanamlu pappardelle b'dan il-spicy tomato and pepper steak. Ħanerġgħu nużaw il-spicy tomato and pepper, Għandna il-chicken livers, sewwa fuq tat-tiġiġ, għandna it-tom u għandna il-basal. Basla mqatta. Sewwa, dawk ħanaqluhom hawnhekk. Li għamilt tfajt ftit ħaġina hawnhekk pappardelle, 500 grams pappardelle biżiru, daw jieħdu xi about 8 to 10 minutes. Pappardelle speċi jitħallat tajjeb ħafna ma dan is-sos. Tista' tuża spaghetti, penne, whatever. Jekk ma tużax il-bott kollu. Sewwa? Dan tista' żommu fil-friġġ. Dak hija anke sa xahar, li kull m'għandek tagħmel tittoppjah b'daqra olive oil. Sewwa? Jservik iktar bażikament. Ħanitfgħu kuċċarina tom. Ħanitfgħu basla mqattar basla mqattla, basla żgħira. Mela l-fwitt tat-tiġiġ. Iva. Nagħmluhom ftit l-ħub żgħar ukoll. Żgħar jew Għattejthom żgħar. Huma normalment ikunu jisu d-doppju. Mela, il-fwitt sar? Ħanagħmel qisu 2.5 imaref. Żewġ imaref u nofs minn dan il-fwitt. Eżattament. U les. U kemm nżidu l-aġin. Ekku. Verament faċli, ma faċli. U xommarri ħanitfgħu ftit basil leaves ukoll, ħabaq. Mela ħatitfa' daqsxejn ħabaq frisk. X'tista' tagħmel iktar bħala min ma jħobbx il-fwiet? Tissuġġerixxi xi tip ta' laħam ieħor hekk ma dan il- Tista' anke tagħmel chicken breast magħha di. Anke chicken breast. Tista' tagħmel chicken breast. Għandna shavings tal-parmigiano. Npoġġhom mad-dawra hekk u nagħmlu werqa tal-basil. Riċetta oħra bir-roasted red pepper pesto. Mela, x'se nagħmlu issa, Marko? Issa kull ma se nagħmlu ħanigriljaw fillet sewwa li ħanħaltuha ma' roasted red pepper pesto u mbagħad we just place it on l-estate plat. Hija watercress. Hija tip ta' ħaxixa. Hija tip ta' ħaxixa. Ta' salib bażikament. Kull ma se nagħmel sempliċi ħafna, tfajta fuq il-gradilja li kienet diġà qiegħda fuq in-nar. Kull ma għamilt il-żejt ta' żebbuġa, il-butir, maġirin u naqra tom. Ħanaqli il-mushrooms ta' kull ma se jieħdu 4 minuti kollox biex kemm intom naqra kulur. Mela għamilna il-pasta, issa ħanamlu daqsxejn fillet steak bil-pesto sauce. Issa kull ma ħanamlu bażikament malli dana jisħon. Hemmhekk tfajt il-pesto sauce waħdu. Ekku. Kemm saħħantu Kemm ħansaħlu ftit, fil-fatt neħejtu min-nar. Kemm saħħantu ftit. Mela. Nagħmlu waħda. Issa li ħanamlu ħalluha toqgħod għal minuta biex tistrih ftit. Nislajsjawha u nitfgħuha fis-sos li konna minna qabel l-istetru. Mela, hekk ħallejna il-laħam jistrih ftit. Eżattament. Issa li ħanamlu il-mushrooms lesti u kemm ħaniplejsjawhom. Ġifieri, jien naħseb minn dal-platti li qed nagħmlu nirrealizzaw kemm huma versatili dawn il-prodotti li qed nużaw ta' Sacla u x'hekk. Issa li ħanagħmel kemm ħanislajsja il-filet, nitfgħuhom biex jieħdu t-toma mas-sos. Proset. Għax dawn l-istertrus kollox huwa msajjar. Kollox lest. Kollox lest. U nipplejtjaw anka l-irwejjaħ li bdew ħerġin naħseb. Jiftħulek aptit. Mhux ħażin. Biex tagħti hint lil dak li jkun li dan għandu ftit ċili. Tagħmillu iktar ċili frisk. Bżar aħmar imqatta. Eżattament. Mela, riċetta oħra li preparajt b'dan l-istess sos. Iva. X'għamiltilna hemmhekk? Ħadet li xi 20 minuta biex għamilta. Mela li għamilt jiena lejt 500 grams salsetta tal-Malti. 10 minuti kollox. Zitt 150 ml imbit aħmar. Sewwa. Ħallejtu jirridjusja ftit. Ma li ridjusja zitt qisu ġaru nofs mir-roasted red pepper pesto. U mbagħad għandi hemmhekk għandek il-beans? Iva, għandi 800 grams cannellini beans, ġifieri tu ġaz. U tħalli tek għal xi kwarta kollox.
I see. Ġifiri, terġa għandek riċetta oħra b'dan l-istess sos. Min forsi ma ħax l-ingredienti kollha, daw il-sistaw isibhom daw riċetti fuq www.attartco.com. Nintaqgħu magħkom darb'oħra b'riċetti aktar tas-sakla. Buon appetito!